L-eks assistent kummissarju Silvio Valletta stqar li għal darba darbtejn l-eks avukat ġenerali Peter Grech kien taħ parir biex ma jħux azzjoni fuq Pilatus. Valletta kien ċempel lil Grech fuq informazzjoni li kellu li l-eks sit ta' Pilatus Bank għalli Sadr Hashemnejad kien telaq mill-bank tard bil-lejl u Peter Grech kien wieġbu li wieħed ma jistax jiftaħ inkjesta maġisterjali bbażata fuq blog post ta' Defni Caruana Galizja. Silvio Valletta stqar li lilu ħadd ma kien qallu li għalli Sadr kien qed iġorba Galja dan meta l-filmati kienu qed iduru ma' kullimkien permezz ta' xandira ta' Net Television. Meta kien qed jixed quddiem l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Caruana Galizja, Valletta qal li jagħmel 20 sena mas-CID u mat-taqsima ta' reati ekonomiċi u li huwa kien joqgħod ħafna fuq Ian Abdillah peress li ma kellux esperjenza fil-kriminalità finanzjarja. Silvio Valletta wieġeb dan il-mod meta kien mitlub mill-bord ta' inkjesta jispjega għaliex il-pulizija m'għamlitx rejd fuq il-Bank Pilatus matul il-lejl f'April tal-2017. Dan wara li saru allegazzjonijiet li hu kien fil-possess ta' dokumenti rigward il-kumpanija sigrita E-Grant li sa issa ma nafux ta' mini. Silvio Valletta li fil-bidu ta' din is-sena kien investigat mill-pulizija qal li sa fejn jafu ma hemm l-ebda inkjesta għaddejja fil-konfront tiegħu.